L-operazzjonijiet tal-irkoppa f'pajjiżna triplaw is-sena l-oħra meta mqabbel mal-2021 grazzi għall-investimenti li saru fis-sistema tas-saħħa nazzjonali u anke l-ftehim milħuq ma' sptarijiet privati fl-aħħar żmien biex tiġi indirizzata l-lista ta' stennija. Waqt li fl-aħħar 5 snin saru total ta' 3650 operazzjoni simili, fl-2025 biss twettqu 1389 maqsumin bejn 712 fl-isptarijiet tal-Istat u 677 fil-privat. Din l-informazzjoni ngħatat mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borg waqt li wieġeb għal mistoqsijiet parlamentari tad-Deputata Romilda Żgħar dwar l-operazzjonijiet tal-bdil tal-irkoppa fis-servizz tas-saħħa pubblika ħareġ li bejn l-2021 u s-sena l-oħra saru total ta' 2844 bl-akbar ammont ikun is-sena l-oħra. Fl-isptarijiet privati fl-aħħar 5 snin tali operazzjonijiet qabżu 800 fl-istess 5 snin. Iżda l-maġġoranza assoluta jew 83% saru fl-2025 grazzi għal ftehim mal-Gvern. Din iżida kbira fl-operazzjonijiet fil-privat fejn il-Gvern ikopri l-ispejjeż kollha se twassal biex isiru aktar operazzjonijiet ta' dan it-tip u anke interventi oħrajn f'pajjiżna fl-iqsar ħin ta' stennija possibbli u allura it-tbatija tal-pazjenti tkompli tittaffa.